Il-karità u l-ġbir ta' flus kif nafuhom illum iridu jinbidlu. Spiċċa żmienhom. Dan huwa mudell skadut u li jnaqqas mill-umanità. Kien dan is-sentiment li esprima il-professur Andrew Azzopardi f'dokument li jippreżenta fl-aħħar jiem sabiex tibda diskussjoni pubblika. F'dan il-memorandum Andrew Azzopardi propona 13 rakkomandazzjoni sabiex verament jitwassal messaġġ ċar li d-dinjità mhix xi tip ta' għodda għal ġbir ta' fondi. Fil-memorandum li preżenta Azzopardi tenna li s-sofferenza televiżiva mhix politika soċjali. Dan fil-waqt li fakkar kif Malta tonfoq madwar 2.6 biljun euro fis-sena fuq servizzi soċjali u benefiċċji. Hawnhekk tenna kif minkejja li l-gvern f'pajjiżna jisħaq li l-ekonomija hija waħda eċċellenti, in-nies xorta waħda għadhom jitkarbu għall-appoġġ u s-servizzi essenzjali. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li jippropona huwa elenka donazzjonijiet awtomatiċi permezz ta' ħlasijiet żgħar, fondi pubbliċi parteċipattivi, lotteriji ta' karità, pjattaformi aktar effiċjenti fejn wieħed ikun jista' jagħti donazzjoni li jissaħħu l-kooperattivi fis-settur soċjali u li charity collection boxes isiru illegali. Fost numru ta' rakkomandazzjonijiet oħrajn. Andrew Azzopardi saħaq li jekk id-dinjità tot il-mudelli tal-karità f'Malta għandhom jinbidlu. Wast qarni Malta issa trid ikollha konverzazzjoni onesta u pubblika dwar it-tranzizzjoni mis-sistema antika ta' ġbir ta' fondi għal waħda aktar moderna.